Waqt intervista fuq il-podcast ta' Ricky Caruana n-nutar tal-Kurja u l-Perċimes fl-aqda estremista Repubblika Robert Aquilina żvela kif kien ħuh Karol li keċċa lill-eks Ministru Ninu Żammit mill-Partit Nazzjonalista. Ricky Caruana refera l politiċi fil-PN li kellhom ammonti konsiderevoli ta' flus mhux iddikjarati barra l-pajjiż. Kien hawn li Robert Aquilina staqsih għal min kien qed jirreferi, b'Caruana jirrispondi: "La naf Ninu Żammit u lanqas Ostingat." Hawn Aquilina jirrispondi: "Hija keċċieħ mill-Partit Nazzjonalista." One News jinsab infurmat minn sorsi fih dan l-istess Partit Nazzjonalista li l-President Onorarju ta' Repubblika kien qed jirreferi speċifikament għal Ninu Żammit. Żammit li kien Ministru għal snin twal taħt gvernijiet nazzjonalisti u kien meqjus minn bosta bħala pilastru ewlieni tal-partit fin-naħa t'isfel ta' Malta, kien spiċċa tkeċċa mill-Partit Nazzjonalista fi żmien it-tmexxija ta' Simon Busuttil wara l-instab li snin twal qabel kellu xi flus barra l-pajjiż. It-tkeċċija ta' Ninu Żammit mill-PN kienet ġabet rabja kbira fost votanti u attivisti nazzjonalisti, speċjalment minn dawk li jiftakruh fl-aqwa tiegħu politikament. Dakinhar ħafna nazzjonalisti kienu ħassew li l-PN kien mexa b'mod inġust ma' Żammit, l-istess kif kien mexa mal-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon fuq każ simili. Iżda qabel illum ħadd ma kien jaf li propju wara d-deċiżjoni ta' tkeċċija ta' Ninu Żammit mill-Partit Nazzjonalista kien hemm id Karol Aquilina. B'dak li żvela Robert Aquilina kompla jikkonferma kemm ħuh Karol u l-kap veru tal-PN u li l-aħħar kelma ta' dak li jiġri fil-partit, inkluż it-tqaċċit politiku tal-irjus tiegħu. Karol Aquilina kienu ukoll il-Perċimes flimkien ma' Beppe Fenekadami u Jason Azzopardi biex jitqaċċat minn kap Adrian Delija, anke jekk kien elett demokratikament mit-tesserati nazzjonalisti. One News u informat ukoll l-istess manuvri passati ta' Aquilina fil-konfront ta' Ninu Żammit u Adrian Delija issa qed jinħmew u jiġu attwati fil-konfront tad-deputat Awċi, Alex Borch.